Il-Qorti tal-Appell konferma s-sentenza ta' Tmien Snin Ħabs għall-raġel li ġie lill-ibnu ta' 7 snin jgħix ħajja ta' sess, swat, pornografija, prostituzzjoni u droga. Id-deċiżjoni ngħatat mill-Imħallef Consuelo Scerri Herrera wara li r-raġel ta' 65 sena kien fetaħ appell meta nstabħati mill-Qorti tal-Maġistrati li ġie lill-minuri jagħmel sess mal-prostituti fost l-oħrajn. Il-każ ġie għall-attenzjoni tal-Appoġġ fl-2016 minn żewġ prostituti li waħda minnhom kienet iddikjarat li ma tiflax tara lit-tifel ikun imġiel jgħix din il-ħajja. It-tifel kien qal li missieru għeddu li jsakru f'gaġġa jekk jiftaħ ħalqu. Wara li reġa' tassessjat id-dettalji allarmanti tal-każ, il-Maġistrat qalet li m'hemm ebda ġustifikazzjoni għall-ħniena. Il-Qorti kkonkludiet li l-ġudizzju li ngħata mill-ewwel Qorti kien ġust u kkonfermat is-sentenza ta' 8 snin ħabs u 3 snin protezzjoni favur il-vittma. Nowl ġie Berras 20 sena li jgħix b'Birkirkara ngħata sentenza ta' 3 snin ħabs wara li fil-Qorti ammetta li nhar il-ġimgħa li għadda seraq minn banka tal-Lottu f'Birkirkara. Fil-Qorti nstema kif dakinhar tar-rejat il-Pulizija rċevew rapport ta' serqa minn banka tal-Lottu u meta marru fuq il-post avviċinaw anzjana li qalet li ġiet medda b'sikkina. Intqal kif xi Berras seraq ma' 300 euro u wara li ħarab minn fuq il-post biddel ħwejġu f'kumpless ta' garaxxijiet viċin il-banka tal-Lottu. Il-prosekuzzjoni qalet li l-ħwejġ instabu ftit wara li daħlu r-rapporti u minn hemm ittieħdu diversi filmati mill-kameras tas-sigurtà li ntużaw biex isegwu lill-imputat sar-residenza tiegħu. Fil-filmat deret pinġija miet ir-raġel li kienet identika għal dik tal-akkużat biex bekk ġiet ikkonfermata l-identità tiegħu. Intqal ukoll kif huwa kien fuq ordni ta' probation u meta ġie arrestat għand l-imputat instabu biss 150 euro minn 300 misruqa. Huwa ġie ordnat iħallas dak li seraq flimkien ma' multa ta' 116 euro. Daniel Joslin Herli ta' 43 sena mill-Ingilterra nata l-libertà kkundizzjonata wara li ammetta li f'żewġ okkażjonijiet seraq diversi oġġetti li l-farur tagħhom jammonta għal 160 euro. Fil-Qorti nstema' kif l-imputat skadilu l-permess ta' residenza u minħabba ċ-ċirkostanzi tiegħu spiċċa f'sitwazzjoni jibsa. Intqalu wkoll li l-imputat m'għandux indirizz fiss. Il-Qorti jgħid li ma tikkastigax l-imputat fuq il-kundizzjoni li ma jagħmilx rejat ieħor fis-sentejn li ġejjin li jirriforma ruħu li jrotlura l-160 euro li seraq fi prodotti.